Quddiem l-isfidi nażlu li nkunu man-nies, hekk għamilna fil-pandemija, hekk għamilna llum u hekk se nibqgħu nagħmlu ma natafu fejn qegħdin għax inwettqu dak li nwedu. Dan kien il-messaġġ ewlieni li ħareġ waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista li kienet indirizzata mid-deputat Randolph De Battista u mill-President tal-Partit Laburista Ramona Attard. Randolph De Battista semma kif xi ħaġa li laqtitu ħafna fil-jiem li għaddew. Kienet anzjana li meta ġiet mistoqsija x'taħseb fuq il-budget 2023 wieġbet li ħadet gost mhux biss biż-żieda fil-pensjoni imma wkoll kif b'dan il-budget dak kollu li qed joffri lill-poplu qed iserraħ moħħ dak li jkun. Ikkumenta li dan hu l-akbar ċertifikat tal-fatt li dak li qed joffri dan il-gvern hu bbażat fuq 3 prinċipji. Il-budget huwa bbażat fuq 3 prinċipji importanti. Li nkomplu nipproteġu l-familji u n-negozji, speċjalment fuq il-prezzijiet tal-enerġija u l-oli tal-ħajja, li nkomplu nwiżnu speċjalment lil dawk li huma l-aktar fil-bżonn, kif ukoll li ntejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies permezz ta' ambjent aħjar u ekonomija b'saħħitha. Imma l-kobor ta' dan il-budget joħroġ mill-fatt mhux biss illi ma żdidux biżijiet fuq in-nies u fuq in-negozji minkejja taqlib kollu illi għaddejja minnu d-dinja. Imma l-kobor tal-budget joħroġ ukoll mill-fatt illi kull miżura li implementajna fil-budgets mill-2013 sal-lum kollha baqgħu jinżammu. B'kuntrast, irrimarka li meta jħarsu lejn l-oppożizzjoni, in-nies jippretendu li din tkun maquda u toffri alternattivi. Iżda sfortunatament l-oppożizzjoni f'dan il-budget tilfet opportunità oħra biex turi dan. Minaħa tagħha l-President tal-Partit Laburista Ramona Attard qalet li minkejja l-COVID-19 u anke gwerra qribna pajjiżna baqa' miexi il qudiem. Sostniet li dan hu frott tad-deċiżjonijiet meħuda minn dan il-gvern. Ramona Attard fakret li mill-ewwel ftit jiem ma lill-poplu tal-fiduċja lil dan il-gvern beda jwettaq dak li wiegħed. Tkellmet dwar kif in-nies jistgħu jaraw id-differenza bejn l-oppożizzjoni u l-gvern, bl-oppożizzjoni turi li l-aktar waħda instabbli fl-istorja ta' pajjiżna. Qalet li dan jixed kif l-oppożizzjoni żgur mhux forsi mhix kapaċi tmexxi lil pajjiż, b'mod partikolari fid-dawl tal-ġlied intern fih dan il-Partit Nazzjonalista. B'rebta mal-pre-budget document li ppubblika il-Partit Nazzjonalista, Ramona Attard qalet li dan id-dokument wara kemm il-Partit Nazzjonalista m'għandux politika serja. Wara li mhux talli il-Partit Nazzjonalista mhux lest biex jigverna, talli lanqas mu oppożizzjoni li tixraq lill-poplu. Spjegat kif dan jikkuntrasta ferm mar-reazzjonijiet ta' sħab soċjali u l-korpi kostitwiti. Bernard Grech jgħid li dan il-budget u kosmetiku, iżda l-imsieħba soċjali għandhom ideat differenti, ferm differenti, għax qalu hekk. Qalu li dan huwa budget soċjalment ġust u responsabbli, budget li jippreserva l-ekonomija, budget li jsaħħaħ id-diġitalizzazzjoni fawdex u budget li bih ninsabu fiduċjużi għal-futur.